L-azzjoni liturġika ta' ġimgħa kbira. Il-jum li fih il-Knisja ma tkantax. Hija teskiet u miegħu l-aħmar, il-kugur li jipponta lejn id-demm, lejn ħajja mogħtija. Jinqara l-Vanġelu kull sena l-istess rakkont skont San Ġwan, għax istorja li tibqa' dwar ewda li jeħtieġilna nadoraw, għax fil-ġrieħ li missew magħha insibu fejqan. Għalhekk kien busuha. Ġest li jmur lura r-raba' seklu meta f'Ġerusalemm kienu jinġabru biex ibusu fdalijiet mis-salib ta' Kristu. F'dal-jum l-offerti, il-konsagrazzjoni u t-talba Ewkaristika ma jsirux. ċaħda mill-leżis li għandna b'vistu. Sal-1955 anke tqarbin innifsu ma kienx isir. Iċ-ċaħda għandha l-qawwa li tfakkarna s-sabiħ ta' dak li diġà għandna. Illum il-ġurnata it-qarbin isir bħala vjatku mill-ostji konsagrati fil-jum ta' qabel. Tajjeb kemm dan il-ġest napprezzaw ftit ieħor dak li għandna magħna ta' kuljum.